L-awtorità tal-ippjanar ħarġet avviż ta' nfurzar ta' emerġenza fil-konfront ta' 4 operaturi ta' fish farms li qed joperaw mhux skont il-liġi. F'laqgħa bejn l-Awtorità tal-Ippjanar, l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi u d-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura mal-operaturi ġie deċiż li sa nhar it-tnejn 5 ta' Settembru l-operaturi jridu jippreżentaw kif se jindirizzaw l-illegalitajiet u kif se jneħħuhom f'perjodu raġonevoli. Fl-istess waqt l-awtorità żammet id-dritt li tieħu azzjoni diretta kemm il-darba tqis li l-operaturi ma jaħdux azzjoni adegwata dan filwaqt li żomm ukoll id-dritt li tirtira l-permessi. Tnejn mill-fish farms tat-Toni jinsabu qrib Kemuna u s-Sikka l-Bajda l-barra minn San Pawl il-Baħar u t-tnejn l-oħra il-barra minn Marsa Xlokk. L-awtorità għamlet ċara mal-operaturi li l-mod kif qed joperaw il-fish farms tat-Ton huwa inaċċettabbli u qed jaffettwa ħażin il-kosta li fiha jkun hemm kemm turisti kif ukoll Maltin. Bl-avviż ta' nfurzar l-awtorità bekk qed tfittex li b'effett immedjat l-operaturi jiġu konformi mal-kundizzjonijiet stipulati fil-permessi rispettivi tagħhom, dan kemm fin-numru ta' strutturi u l-ħidma tagħhom. Intant il-ġimgħa d-dieħla se jkun ippubblikat avviż legali rivedut li se jdaħħal multi amministrattivi jeħrex bil-għan li l-illegalitajiet fl-akwakultura jonqsu. Dan b'multi li jitilgħu sa 2,000 euro kuljum u b'massimu madud ta' 200,000 euro.